kol madwar l-artal il-poplu ġdid li ġbar. Natu kull ima v'xandru sultan tas-sema. Kodba mqazza nisimgħu tkellimna llum fiskiet. Tiegħek tkun id-daw ikeċċid l-amin. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Il-Knisja llum tmur tagħmel it-tifkira San Enriku. Dan San Enriku twieled fil-Bavarja fis-sena 972. Meta miet missieru laħaq duka minn floku u imbagħad ħatruh bħala imperatur. Il-ħidma tiegħu deret ħafna bħala mexxej ġust. Kien difensur tal-Knisja, kien ħabib tal-foqra u xempju ta' virtu. Dan il-qaddis waqqaf bosta dioċesijiet u ta' għajnuna finanzjarja lil ħafna monasteri. Mit fl-1024. Għalhekk ħu tejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Inti Mgħallem tajjeb tagħna mulej ħnina. Inti s-Sultan rebbieħ tagħna Kristu ħnina. Inti l-ħajja tagħna mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Dil-Qudiesja b'suffraġġju tal-mejjed Clayton Kakija. O Alla, inti mexxejt li San Enriku bil-grazzja qawwija tiegħek u b'mod tal-għaġeb perfajtlu ħsibijiet u għall-ħwejjeġ tas-sema fuq kull ħsieb ieħor tas-saltna tiegħu fuq l-art. Bit-talb tiegħu għatina li fost it-tibdil kollu ta' din id-dinja inħaffu lejk b'ruħ safja b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien kien hemm raġel mit-tribù ta' Levi li ħab martu lil waħda min nisel ta' Levi. Il-mara tqalet u wildet iben. Billi rat li kien tifel sabiħ żammitu moħbi għal 3 xhur. Meta ma settetx taħbih aktar, ħadet offa tal-papiru dil-kita bil-qatran u ż-żift, qeddet it-tifel fija u qeditha għal pissimar f'xatt xmara Nil. Oħtu għadet ftit il-bod biex tara x'se jiġrilu. Niżlet bint il-Farun biex tom fin-Nil, waqt li l-qaddejja tagħha kienu jitlajjaw fix-xatt xmara. I lemħet il-qoffa f'nofs is-simar u batet qaddejja ġibiela. Malli fetħet arat it-tarbija u t-tifel kien qiegħed jibki. Tħassritu u qalet, dan hu wieħed minn ulied l-Ebrej, u waqt it-tarbija qalet lill-bint il-Farun, trid immur insejjaħlek waħda mill-imredda tal-Ebrej biex treddaħulek il-tarbija. U bint il-Farun wieġbet, mur, u xbejba marret u sejħet lill-omm it-tarbija. U qaltilha bint il-Farun, ħu lil din it-tarbija u reddaħili u jiena nħallsek kemm ikun ħaqek. U l-mara ħadet it-tarbija u reddeta. Meta t-tifel kiber, ħaditu għand bint il-Farun li kienet qisu tagħha u semmitu Mosè għax qalet salvajtu mill-ilma. Darba waħda Mosè meta kiber
mar ħdejn ħutu u ra x-xogħol jibes tagħhom u lemaħ lil wieħed Eġizzjan isawwat lil wieħed mill-Ebrej ħutu. Dar u ħares madwaru, ra li ma kien hemm ħadd, qatel l-Eġizzjan u difnu fir-ramel. L-għada reġa' ħareġ u ra żewġ irġiel Ebrej jiġġieldu u qal lil ħati, għala qiegħed taħbad għal sieħbek u dan u jiġbu. Min qiegħdek kap u mħallef fuqna, jaqgħu trid toqtolni bħalma qtilt l-Eġizzjan. Mosè beża u qal, mela jafu b'din il-ħaġa. Malli l-Farun sema b'dan, fittex lil Mosè biex joqtlu, imma Mosè ħarab u mar fart ta' Midjan. Il-kelma tal-mulej. Għamlu il-qalb intom li tfittxu lill-Alla. Għamlu il-qalb intom li tfittxu lill-Alla. Sibt ruħi maddas f'ħama font, ma hemmx fejn inserraħ riġlejja. Sibt ruħi fil-ma għoli, il-mewġ qed ikaxkarni. Għamlu il-qalb intom li tfittxu lill-Alla. Imma jien lilek nitlob mulej, meta jogħġbok u Alla weġibni, fil-kobor ta' tjubitek u skont il-weda tas-salvazzjoni tiegħek. Għamlu il-qalb intom li tfittxu lill-Alla. Imma jiena msejken u batut, terfani u Alla s-salvazzjoni tiegħek, infaħħar l-isem ta' Alla bil-għana, inkabru bana tarat il-ħajr. Għamlu il-qalb intom li tfittxu lill-Alla. Hekk jaraw l-imsejkna u jifirħu u tagħmlu il-qalb intom li tfittxu lill-Alla, għax jisma' il-fqajrin il-mulej ma jistmelx l-imjasrin tiegħu. Għamlu il-qalb intom li tfittxu lill-Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Illum la twebsux qalbkom, iżda isimgħu leħen il-mulej. Alleluja. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qabad iċanfar bisħiħ lill-bliet li ma wrewx indiema minkejja l-ħafna mirħakli li kien għamel fihom. Ħażin għalik Kerosajn, ħażin għalik Betsajda, għax kieku l-mirakli li saru fikom saru f'Tiru f'Sidon, kieku ilhom li jurew imdiema fl-ilbies tal-ixkejjer u bl-irmiet. Iżda ngħidilkom li l-jum il-ħaq ser ikun eħfef għal Tiru Sidon milli għalikom. U inti Kafarnaum taħseb li sejra titolla sas-sema sal-eħnet qatt tinxteħed. Għax kieku l-mirakli li saru fik saru f'Sodoma kienu ilhom għadhom wieqfa sal-lum. Imma ngħidilkom li jum il-ħaq ser ikun eħfef għall-art ta' Sodoma milli għalik. Il-kelma tal-mulej. Ħut il-mulej sejħilna sabiex inkunu merħ tal-art u dawl tad-dinja. Nitolbu sabiex aħna nagħtu xhieda tal-fidi tagħna u taċ-ċertezza li għal jaħdem f'kull ġrajja ta' ħajjitna u għalhekk ngħidulu dawwalna missier bid-dawl ta' Kristu ibnek. Dawwalna missier bid-dawl ta' Kristu ibnek. Sabiex il-Papa u l-isqfijiet ixandru bil-ferħ lid-dinja il-ħwejġ kbar li Alla għamel mal-bniedem nitolbu. Dawwalna missier bid-dawl ta' Kristu ibnek. Sabiex daw kollha impenjati fil-politika internazzjonali ifittxu fuq kollox il-paċi u l-ġustizzja nitolbu. Dawwalna missier bid-dawl ta' Kristu ibnek. Sabiex minnu għaddej minn ċirkustanzi diffiċli fil-ħajja jara fi ħares lejhom blajnejn tal-fidi nitolbu. Dawwalna missier bid-dawl ta' Kristu ibnek.
sabiex l-Ewkaristija li qegħdin niċċelebraw tiftħilna qlubna għall-imħabba u l-ħnina ta' Alla nitolbu. Dawwalna missier bid-dawl ta' Kristu u fl-aħħar nagħmlu t-talba tagħna. Mulej Alla tagħna, għenna nkunu fid-dinja ħabbara ta' ibnek Ġesu u strumenti tal-Ispirtu Qaddis tiegħek li jaħdem bina l-bini tas-saltna tiegħek fid-dinja tal-lum. Int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-inbit li din nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna u mli wniedma quddiemek u għamel ikun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti mit-tnuktin naħħini. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-missier li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek mulej jisma' t-talb tagħna, fit-talb tal-qaddisin li joffrulek għalina. Żomm ħarsitna dejjem sabiex naqduk kif jixraq fl-altar tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien roddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-Verb tiegħek li bih inti għamilt kollox. Li jinti battunna bħala Salvatur feddej, mamul bniedem mill-Ispiritu Santu u mwieled minn Marja Verġni. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idej fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawm minn għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġlu Qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewiet. Infaħruk missier Qaddis għal-kobor tiegħek għall-erf u l-imħabba li bihom inti għamilt kollox. Ħlaqt il-bniedem ġbija tiegħek u fdajtlu fidejh id-dinja kollha biex jieħu ħsieba. Ħalli jaqdi lilek waħdek ħalleq tiegħu u jisaltan fuq il-ħlejja kollha. U meta ma għadx rida tiegħek u tilef il-ħbiberija miegħek, inti ma tlaqtux fil-jasar tal-mewt, imma ħennejt u waqqaft ma' kulħadd biex kull min ifittxek isibek. Kemm il-darba minn rajk dħalt f'patt mal-bnedmin u bil-profeti raw imtom istennew is-salvazzjoni. U int, missier Qaddis, hekk ħabbejt għad-dinja li meta waslet il-milja ta' żminijiet battinna l-ibnek il-waħdini Salvatur tagħna li sar bniedem mill-Ispiritu Santu, twilet minn Marja Verġni, għadda ħajtu fostna u kien bħalna f'kollox minn barra fid-dnub.
u għawassal b'xarat tajba tas-salvazzjoni lill-imsejknin, il-fidwa lill-imjasrin, il-ferħ lill-imniktin. Biex itemm il-ħsieb ta' imħabtek tal-ilu nifsu għal-mewt u bil-qawmin tiegħu mill-imwiet eret il-mewt u ġeddet il-ħajja. U biex aħna ngħixu mhux aktar għalina nfusna imma għalih li miet birxoxta għalina minn għandek missier fuq dawk li jemnu bad bħala l-aqwa doll l-Ispirtu Santu biex itemm fid-dinja l-ħidma tiegħu u jagħti l-milja tal-qdusija. Nitolbu għalhekk mulej li l-istess Spiritu Santu jogħġbu jqaddes dawn l-offerti biex isiru il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu għaċ-ċelebrazzjoni ta' dan il-misteru kbir li joħallinna bħala patt tal-dejjem. Kif waslet is-sija li jkun imsebbaħ minnek missier qaddis u li kien ħabb lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom għall-aħħar u huma jieklu ħajl ħobs. Birek qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadrak. Ekku kol ħal kalċi bl-imbit, raddi l-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu biex xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej huwa qam minn bejn l-imwiet għax u l-mulej kull irkoppa temile kull irsin jistqar Ġesu hu il-mulej. Għalhekk mulej aħna u niċċelebraw it-tifkira tal-fidwa tagħna. Niftakru fil-mewt ta' Kristu fl-inżul tiegħu fl-imwiet, nistqarru l-qawmin tiegħu għall-ħajja u jitlob fil-lemen tiegħek. U aħna u nistennew jiġi fil-glorja. Nofrulek il-ġisem u d-demm tiegħu, is-sakrifiċċju li jogħġob lilek u li jiswa s-salvazzjoni tad-dinja kollha. Ħares mulej lejn il-vittma li inti nnifsek ħejjejt tal-Knisja tiegħek. Għamel fit-tiba tiegħek li daw kollha li jaħdmu fis-sem minn dan il-ħobs u minn dan il-kalċi l-Ispirtu Santu jaqgħadhom f'ġisem wieħed u jsiru vittma ħajja fi Kristu għat-tifħir tal-glorja tiegħek. Ftakar mela mulej f'daw kollha li għalihom qegħdin nofru dan is-sakrifiċċju. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku l-Isqof tagħna Anton, l-isfijiet kollha tad-dinja, il-ministri tiegħek kollha, dawk li qegħdin jagħmlu l-offerta u dawk li hemm madwarna, il-poplu tiegħek kollu li l-bnedmin kollha jfittxuk b'qalb safja. Ftakar ukoll f'dawk li mietu fis-sliem ta' Kristu, fil-qaddej tiegħek Clayton Kakija u fil-mejtin kollha li inti waħdek taf il-fidi tagħhom. L-inna l-kollu li dek missier ħanin għatina li mal-Verġni mqazzom Alla Marija, ma' San Ġużepp żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mal-Qaddisin tiegħek inkun nistgħu niksbu l-wirt tas-sema fis-saltna tiegħek.
fejn mal-ħlejja kollha meħlusa mit-taħsir tad-dnub u l-mewt, insebħuk bi Kristu Sidna li bejn titfawar id-dinja kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħajj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan għal-ġisem u bid-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu, il-ħaruf tal-Alla li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoq li tidħol ta' is-saf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Grazzi, Signor Alla, nħobbok, Signor Alla.
عامل مولاي لكل شر لحد ما يقول Kjoġobkom bil-wieqfa, nejdu t-talba ta' San Bernard. Ftakar ja li żjed ħanina, Verġni Marija, li qatt ma nstema li xi ħadd tintefa' taħt il-ħarsin tiegħek, talbek il-għajnuna jew fittex li tidħol għalih u inti ma smajtux. Imqanqal minn dan il-ħsieb għal għandek niġri, ja Verġni jom tiegħi, għandek niġi quddiemek noqgħod, midneb u niedem, ja li bentalla mamul bniedem, la tistmerx it-talb tiegħi, iżda jismani u weġibni ammen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox, missier ta' kull faraġ u slim, aħna nġbarna hawnhekk flimkien fit-tifkira tal-qaddisin tiegħek, watina li jitqarbina li għamilna bis-sagrament ta' ibnek il-waħdini tkun għalina ran tal-fidwa ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Infaħru li l-Marija, tal-Alla u tal-bnedmin, nannula li zibaħanja bil-fer taqlub safin, Marija ħanina min qalbna nitolbu, għallimna dejjem iżjed tawlidek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.